Wara l-laqgħa tal-grupp parlamentari ta' tlieta illi fiha Franco De Bono kien ikkundannat mitlub jirreżenja u msejjaħ traditur, l-erba' filgħaxija kien imiss li jitlaqqa l-Eżekuttiv Nazzjonalista. Wara laqgħa ta' 3 sigħat, il-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista, Marta Sportelli, ħarġet quddiem id-Dar Ċentrali u ddikjarat li l-Eżekuttiv iddeċieda li jitlaqqa Kunsill Ġenerali Straordinarju qabel id-29 tax-xahar. Bħala Kumitat Eżekuttiv iddeċidejna wkoll li l-Kunsill Ġenerali għandu jissejjaħ sa l-iktar tard id-29 ta' Jannar ovvjament ta' din is-sena. Marta Sportelli qalet ukoll li l-Eżekuttiv tal-appoġġ kollu tiegħu lil Lorenz Gonzi u talab lil Franco De Bono biex jirriżenja. Ftit tal-ħin wara der quddiem il-midja il-Prim Ministru Gonzi li wkoll reġa' talab għar-riżenja ta' Franco De Bono. Qal li dan għandu jsir għal iskontu hekk jitolbu ir-regoli tad-demokrazija. Regoli ta' demokrazija allura jiddettaw illi meta tqum kwistjoni li tanti qawwija li ma taqbilx mal-kap tiegħek tal-partit, it-triq li fadallek hija li inti tirriżenja. Skont il-Prim Ministru, il-kriżi preżenti la ġabaw u lanqas il-Partit Nazzjonalista. Is-sitwazzjoni kif żviluppat li jiena ma ħloqtix jien din is-sitwazzjoni u laqqas ma ħoloqha il-Partit Nazzjonalista.